Il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Nicky Vella de Fermo l-erba fil-ħodu attendi tal-attività li tagħmel parti mill-kampanja Stop Stigma. Din l-attività ġiet imtella minn studenti tal-aħħar sena tan-nursing fis-saħħa mentali u kienet eżerċizzju ta' outreach mal-pubbliku sabiex ikompli żdied l-arfien dwar is-saħħa mentali f'pajjiżna. Matul l-attività li saret fix-xatt ta' Bormla, membri tal-pubbliku setgħu jitkellmu ma' dawn l-istudenti u jistaqsu dwar diversi suġġetti relatati mas-saħħa mentali. Iżda wkoll ma' temi oħra li jistgħu jkollhom effetti fuq is-saħħa mentali bħall-uża ta' sustanzi, l-obeżità u t-tipib. Tqasmu wkoll fulgetti informattivi relatati mal-istess temi. Kien offrut ukoll spazju fejn wieħed seta' jitkellem ma' dawn l-istudenti b'mod konfidenzjali. Matul l-attività Nicky Vella de Fermo tkellmet dwar l-importanza ta' kampanji bħal Stop Stigma u faħret is-sem ta' dawn l-istudenti. Iħeġġek li l-kull min irid informazzjoni jew iħoss li għandu bżonn xi tip ta' għajnuna biex ikellem lit-tabib tiegħu jew professjonisti oħra f'dan il-qasam. Awareness qed tiġri, għandna dawn it-t-shirts ġodda wkoll biex iktar u iktar nkunu nistgħu nagħmlu awareness. U jiena nħeġġet in-nies biex jitkellmu jekk għandhom problema ifittxu l-għajnuna imorru għand GP u sussegwentement għand psikjatra jew psikologu jekk hemm bżonn. U ma jinkwetawx u ma jibżawx u ma jistux. It-tabib Stephen Spiteri, kellim tal-Partit Nazzjonalista għas-saħħa, attenda wkoll għal din l-attività. U faħħar din l-inizjattiva u qal li kull għajnuna li tingħata lill-persuna bi problemi ta' saħħa mentali hija għajnuna lis-soċjetà. Meta naħdmu biex din l-istigma nippruvaw nelbuha, ħanejnu kemm il-persuni li qegħdin ibagħtu mis-saħħa mentali kif ukoll ngħinu s-soċjetà. Għaliex daw il-persuni jkunu jintegraw aktar, jkunu jistgħu jagħtu s-sem tagħhom, għandhom il-ħiliet tagħhom u bekk inkunu nistgħu nimxu l-qudiem. Hashtag Stop Stigma ser tkun qed ittella iktar attivitajiet blan li jikber l-arfien dwar is-saħħa mentali. Fosthom kunċert bl-isem ta' This Is Me, Celebrating Mental Health Through the Arts, fejn ser jipparteċipaw diversi artisti b'forum ta' arti differenti. Il-kunċert ser isir nhar it-tlieta 12 ta' Ġunju fis-sala Sir Temiż Hamid fl-Università ta' Malta u dħul se jkun b'xejn.